Ma nifilħux għal-iktar, xebbajtuna. Kien dan is-sentiment komuni waqt konferenza tal-aħbarijiet li saret minn numru ta' qdiet mhux governattivi quddiem l-awtorità tal-ippjanar dwar l-iżvilupp bla doċ li issa inna naraw għal diversi snin f'pajjiżna. Moviment Graffiti qalu kif in-nies qed jibqgħu jaraw dak kollu madwarhom jinqered bini massiċ bir-reba li qed tibqa' tirbaħ fuq kollox. Kien għalhekk li appellaw biex fis-27 ta' Mejju fl-10:09 ta' filgħodu kull persuna li għandha l-qalba l-ambjent iltaqa' fid-daħla tal-Belt Valletta għal protesta li se ssir biex kull persuna semma leħna. Il-perit Alex Torpiano li kien qed jirrappreżenta l-għaqda din l-art ħelwa għalli minkejja li jaħdem direttament fl-iżvilupp tal-bini qatt ma jista' jifhem kif m'hemmx bilanċ bejn l-iżvilupp u l-protezzjoni tal-ambjent. Wa spjegalna kif għadha ma saret l-ebda policy ċara direzzjoni ta' fejn l-iżvilupp f'pajjiżna għandu jasal. Il-Gvern ta' Roberta Bella qed jagħżel biss li jagħti widen lill-iżvilupparaturi. Mhux għalfejn illi kull raħal f'daqqa waħda minn żewġ solari irid żir ħamsa. M'hemmx għalfejn, imqart tliet solari, jiġifieri għax in-nies ma jridux jgħixu f'dawk l-ambjenti dejjem ta' kostruzzjoni u n-nies li jgħixu hemm għandhom l-istess drittijiet daqs ħaddieħor li jgħid isbejn għandi biċċa binja għandi dritt nibniha. Le mhux veru xejn għax id-drittijiet ta' ħaddieħor ukoll huma importanti u l-politiku għandu jibbilanċa id-dritt tal-komunità mad-dritt individwali. Elmerija Pop minn Friends of the Earth Malta qalet li l-approvazzjoni ta' proġetti mostrużi qed wanslu biss biex ma nibqgħux narfu lil pajjiżna stess bil-fawna li mhix qed titħalla timraħ. Preżenti wkoll kien hemm professur fih dan l-Università ta' Malta Marija Tart fejn qalet li fl-aħħar 10 snin Malta rat bidla enormi bi żvilupp esseġerat mod ekonomiku u urban. U għalhekk li appellat li jkun hemm pjan li ma jħalli lil ħadd warajh. Mill-Assoċjazzjoni Ramblers Malta Ingram Bondin qal li l-awtoritajiet responsabbli mhux jaqdu l-bżonnijiet tal-poplu Malti wawċi. Iżda minflok qed jaqdu biss lill-politiċi u l-iżvilupaturi. Pajjiżna jispiċċa bla ebda tifisa lejn l-ambjent. Stenni Portelli mill-laqda Għawdex appella lill-awtoritajiet biex issir bidla fl-ippjanar sabiex pajjiżna jinvesti b'serjetà għall-ambjent.